flimkien ma' salib li huma lanterni partikolari li ma tantx naraw bħalhom firħula oħra qegħdin narawha fuq in-naħa ta' isfel tal-iskrin. Lanterni li huma sbieħ tal-lewn iswed u mbagħad għandhom dik il-ftit burdura tar-ram magħhom illi ser ikunu qegħdin jimxu flimkien ma' salib. Hawnhekk qegħdin naraw ukoll illi uħud mill-fratelli li qegħdin iġorru dan is-salib u dawn il-lanterni wieħed minnhom issa qegħdin naraw ix-xott tiegħu huwa mamma, tiġifieri il-kapoċċ tiegħu qiegħed jattilu wiċċu kollu. U dan jista' jagħti l-każ illi dan il-persuna qiegħed jagħmel din il-mixja f'din il-purċissjoni bweda illi ħafna kienu dawk b'mod partikolari fl-bliet tal-Kottonera illi kienu jagħmlu dawn. 4 passi l-bot kien hawn drawa partikolari forsi anke minħabba ir-rabta li kellhom mal-baħar fil-Belt Vittorjosa fil-Birgu illi hemmhekk kien ikun hemm ammont konsiderevoli ta' nies li kienu jġorru l-ktajjen. Illi dawn x'aktarx kienu jkunu l-sira li nqabdu fuq iċ-ċfna illi meta kienu jinħelsu jew jaslu lura ix-xatt kienu jagħmlu din il-wieda partikolari li jkunu qegħdin jimxu bil-ktajjen li jkunu marbutin biha. Tibda issa l-banda San Giorgio ta' Bormla b'diversi marċi funebri u sissa qed jendiġa semmaw xek dak illi ħareġ sissa minn ġewwa il-Knisja l-Kolleġjata ta' Marja Immakolata u qed irid isemmi wkoll apart il-banet ħajkun wkoll l-Scouts ta' Ħattart, anke wkoll l-Scouts ta' Bormla li nafu wkoll kemm huwa b'saħħtu il-grupp tal-Scouts f'din il-lokalità. Konna qegħdin naraw fuq l-iskrin tagħna lil Kostantinu, l-Imperatur Kostantinu. L-Imperatur Kostantinu illi u kif huwa magħruf huwa iben l-Imperatriċi Elena Santalina illi kienet marret tfittex is-salib ta' Kristu u allura wassalna sabiex issa hawnhu dan li qegħdin naraw fuq l-screens huwa Kostantinu, l-Imperatur Kostantinu illi ommu Santalina kienet marret tfittex is-salib ta' Kristu li ma salib mbagħad jingħad li kien ittieħed lejn Ruma. U qegħdin ngħidu Ruma anke Ruma meta nisimgħu b'dawn it-tradizzjonijiet u b'dawn l-aneddoti wieħed irid jgħid ukoll li hemmhekk hemm l-Iskala Santa istaraġġ imqaddes li jgħidu li kien tela Sidna Ġesu Kristu. Naraw li bħalissa is-salib ser ikun qiegħed joħroġ minn ġol Knisja, jitbaxxa fuq l-idej minħabba il-kobor tiegħu u ikun qiegħed joħroġ hawnhekk fuq it-suntier tal-Kolleġjata. Taraw li bliema kawtela u attenzjoni ikun qiegħed joħroġ dan is-salib illi anke kif għadna aktar qabel firħula u fi bliet oħra ma jkunx qiegħed joħroġ f'din il-forma ma jkun qiegħed joħroġ forma ta' salib kbir u jissejjaħ bħala it-tronku. Ekku l-ewwel vara nistgħu ngħidu li ħarġet u dan is-salib li qed jagħmel referenza li jen kienet toħroġ proċessjonalment fil-festa tal-eżaltazzjoni tas-salib imqaddes nhar it-3 ta' Mejju. Din il-festa tiġi organizzata mill-Fratellanza tal-Kurċifiss, l-Anġli Odoraturi u maxol fl-injam ta' Vincenzo Bonnici u saru fl-ewwel nofs tas-seklu 19. Is-salib huwa tal-Libanu u sar minn Pawlu Buġejja fis-sena 1882. U prattikament allura dan is-salib kien joħroġ darbtejn fis-sena dik fil-3 ta' Mejju u propju fil-festi ta' jum il-ġimgħa mqazza. Fil-ġurnata tal-lum, il-ġurnata ta' jum il-ġimgħa kbira. Hawnhekk wieħed jinnota kemm għandu xogħol mill-isbaħ dan il-salib. Salib illi huwa skolpit u għandu l-irjuż u l-kartella tal-Indri illi huma indurati bid-demm. U kif qal tajjeb Aron joħodna mhux 20 imma aktar minn 100 sena lura fi żmien. Ekku qegħdin naraw x-xott mill-isbaħ tiegħu. Hemm l-iskultura li għandu dan is-salib li huwa akkumpanjat minn dawn iż-żewġ anġli li qegħdin naraw li huwa simbolu ieħor
illi jirrappreżenta l-passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu. Il-toroq issa intilew bin-nies għaliex il-Bormliżi u dawk li jħobbu il-ġimgħa l-kbira ġew bi ħġarhom sabiex ikunu qegħdin jaraw din il-purċissjoni waħda mill-purċissjonijiet antiki illi joħorġu fil-Gżejjer Malti. Uħud minnhom xi kultant meta tibda tara nies ta' ċertu età u tara dan l-ambjent li llum imdawrin bih aħna biss inħarsu lejn faċċata. Min jaf kemm jiftakru ġimgħa kbira li toħroġ f'ambjenti differenti minn dawk li qegħdin naraw illum. Il-kottonera illi il-kult tal-ġimgħa mqazza huwa wieħed b'saħħtu ħafna, kien b'saħħtu u għadu b'saħħtu ħafna. U interessanti l-fatt illi f'tlet lokalitajiet illi imissu ma' xulxin f'dan il-ħin insibu 3 purċissjonijiet għaddejjin. Din li qegħdin nassistu għaliha minn Bormla, u mbagħad insibu purċissjoni antika ferm ukoll dik li toħroġ mill-kolleġjata dedikata lil San Lawrenz fil-Birgu, anke wkoll il-purċissjoni bil-vari tal-ġimgħa mqazza li toħroġ mill-Bażilika ta' Marja Bambina fil-lokalità ta' l-Isla. Irrid insemmi wkoll il-Birgu tradizzjoni inżammet interessanti ħafna għaliex il-vari mhumiex bħalma naraw f'lokalitajiet oħra imma huma imlibsin bħalma wara kollox huwa it-titular tal-Kolleġjata ta' San Lawrenz u mbagħad vara li tiġbed ħafna u ħafna devoti u ħafna nies hija dik ta' Redentur tal-Isla. L-Isla illi Redentur joħroġ 3 darbiet fis-sena, darba minnhom illi jallum propju fjum il-ġimgħa l-kbira. Fejn firħula oħra hawnhekk inkunu qegħdin naraw illi il-furċini ikunu libsin iż-żimarra li mhijiex kunfratija imma hija libsa sempliċi dritta illi anka fl-imoddi dawn iż-żimarri kien ikollhom kuluri partikolari illi kienu jkunu marbutin ma' vari partikolari. Hawnhekk naraw li l-forċini huma libsin pajzana bil-ġlekk u bl-ingravata imma għandhom faxxa li turi li qegħdin jagħtu servizz mal-vara partikolari. Naraw il-Pietru, Ġagbu u Ġwanni li issa wkoll ħarġu mill-kolleġjata flimkien mal-kumplament tal-Apostli. Pietru, Ġagbu u Ġwanni li jimxu flimkien dan anka għaliex kif hemm miktub fl-iskrittura illi dawn kienu it-tlieta apostli illi flimkien ma' Sidna Ġesu Kristu kienu marru fl-ort tal-Ġetsemani ma' Sidna Ġesu Kristu fil-lejl li għadda meta mar jisar. L-ewwel parti li qegħdin naraw prattikament f'kull purċissjoni tkun dik li fakkarna u ċelebrajna nhar il-Ħadd li għadda propju fjum ħadd il-palm biex minn hawn ftit ħin ieħor ukoll nibdew nassistu għal it-tieni vara li toħroġ minn dan is-sett, il-vara tal-ort illi minn hawn ftit ħin ieħor ukoll nibdew narawha tfetx fil-bib ta' din il-kolleġjata. Interessanti il-fatt li qednilkom ftit tal-ħinilu li t-toroq prattikament kienu vojta imma issa qegħdin naraw differenti minn dak li rajna quddiem il-Knisja letteralment u appakkjat bin-nies biswit il-Knisja wkoll naraw il-banda San George ta' Bormla tas-soċjetà fl-Armonja San George ta' Bormla u bla dubju ta' xejn mbagħad ikun hemm aktar nies quddiem il-gażin tal-banda li għadni propju kif insemmi qegħdin taraw il-banda li hija l-unika banda li jkun hawn preżenti f'din il-lokalità fil-ġurnata tal-lum f'jum il-ġimgħa l-kbira. Tradizzjoni li daħlet ftit tal-jiem ta' snin ilu, propju sentejn ilu, hija marbuta ma' din il-banda li se nkunu qegħdin ukoll narawha fil-ħin illi l-banda tibda l-mixja tagħha illi jekk ma nisbaljax il-post tagħha jkun quddiem il-vara l-kbira.
Din is-sena wkoll il-banda San George ta' Bormla se tkun qiegħda timxi bil-pass. Il-pass li jkun tant meqjus, pass interessanti ħafna li se nkunu qegħdin naraw pratikament illi kif jibdew sa tmiem ta' din il-proċessjoni il-banda San George ta' Bormla ma tiqafx imma tibqa' għaddejja bil-pass illi dan inkunu nistgħu wkoll nitkellmu dwaru kif il-banda San George tibda l-mixja tagħha. Aktar personaġġi li jkomplu ħirġin mill-kolleġjata huma ħafna dawk li jipparteċipaw jieħdu sem mhux biss fil-ġurnat, mhux biss hawnhekk f'Bormla, imma min jaf qed kemm volontiera. Hawnhekk għal ħafna dilettanti bħalma jiġri firħula u bliet oħra fejn toħroġ il-proċessjoni tal-ġimgħa l-kbira qisha għalkemm imbagħad hemm stennija għal nhar il-ħadd li ġej. Ma xorta waħda jkun hemm dik in-naqra ta' diqa qisha għaliex il-preparamenti li nkunu tħallna fihom dawn l-40 ġurnata minn ras ir-randan li llum il-ġurnata wieħed irid jgħid ukoll li hemm bosta parroċċi li jorganizzaw ukoll proċessjonijiet li jgħinuna wkoll nimxu dan il-żmien ta' preparamenti ta' fidi fosthom il-proċessjoni li ssir bl-istatwi devoti ta' Ġesu Redentur, il-proċessjoni li ssir nhar id-Duluri illi fakkarna il-ġimgħa li għaddiet. U meta qegħdin ngħidu fakkarna il-ġimgħa li għaddiet, illa li din id-devozzjoni daqstant qawwija lejn Marija Addolorata nsibuha biss fil-Gżejjer Maltin. Tantu hekk li mhijiex laqqas biss huwa jum obbligatorju tas-sawm. Jekk imorru 4 passi il-bot minna tgħid tal-jum id-duluri. Il-jum id-duluri. Jekk imorru 4 passi il-bot minna jum id-duluri ma jiġix iċċelebrat. Kważi fl-Italja kolli nazzarda ngħid kważi għalija jien niskrupla li llum hija ġurnata ta' xogħol normali li imorru x-xogħol xorta waħda imma mbagħad nhar it-tnejn hija vakanza lihom għaliex hija l-Paskwetta u jkunu qegħdin ifakru il-qawmien ta' Sidna Ġeżikru. Imma dan huwa tradizzjonijiet, dan huma l-kultijiet illi lilna jagħmluna distintivi minn popli oħra. U Alla ħares nitilfuhom dal-affarijiet, jiena perswas illi illum hawn xi fixkel, però perswas illi dawn l-affarijiet wieħed ta' min jibżalihom drawwiet oħra tieħu gost tara bħal ġurnata tal-lum tgħaddi minn diversi bliet urħula qed jien illi ma jkunx hemm proċessjoni tal-jiem tal-ġimgħa mqatzsa ma madana kollu diversi soċjetajiet mużikali, diversi individwi xorta waħda bħallum jimmarkaw din il-ġurnata permezz ta' l-arbli li jinsabu fuq il-bjut. B'nadar tal-lum prattikament kollha jittajru mezzasta inkluż hawnhekk fil-lokalità ta' Bormla fejn wieħed jista' jinnota wkoll bis-swit il-Knisja anke wkoll dak li huwa armar li jintramma fil-bliet u l-irħula tagħna llum. Ma jkunx il-kulur aħmar li jiddomina imma fil-pjazzett tagħna f'dawk il-lokalitajiet li hemm il-proċessjoni hekk qegħdin naraw il-bandiera tajra mezzasta jekk qed nara sew hemm il-ċoff iswed fuq li marka wkoll il-vistu il-bandiera tal-art imqazza. Dawn huma tradizzjonijiet sbieħ, dawn huma tradizzjonijiet illi għandna nibżgħu għalihom. Aħna ftit tal-ħinilu konna ġejjin fil-lokalità wkoll taż-Żejtun tara tperper fuq il-bjut numru kbir ta' bnadar ta' Malta, bnadar ta' reliġjon, bnadar tal-art imqazza.